David Zarafa ta' 39 sena minn Nadur mit-2 filgħodu se jibda d-ġuri akkużat biqtil tal-avukat Michael Grech. Iqtil kien seħħ fil-lejl ta' bejn l-24 u l-25 ta' Mejju tal-2004. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan iqtil illi xokkja l-Gżira Awċija kif ukoll li daw kollha viċin Rati Maltin u Awċin kienu ħadu fit-tul sabiex il-Pulizija setet waslet biex issolvih. Fil-fatt kien sena u xarejn wara li l-Pulizija arrestat u resqet il-qorti lil David Zarafa akkużat b'dan id-delitt. L-avukat Michael Grech kellu 46 sena. Dakinhar tal-każ l-avukat Grech kien għadu kif ipparka l-karozza tiegħu fil-garaxx illi hemm biswit l-appartament fejn joqgħod fit-triq Santa Marija f'Marsalforn. Kif wasal ħdejn il-bieb tal-appartament fit-tielet solar huwa ġie avviċinat minn żewġ persuni magħmda u wieħed minnhom armat pistola. Hawnhekk Grech ġie aggredit u wara ġie mkaxkar fil-garaxx li hemm taħt l-appartament. Kien hawn li ġie sparat tir minn distanza ta' ftit aktar minn metru fejn l-avukat Grech intlaqat f'rasu u miet mill-ewwel. Il-ħoss tal-isparatura ġibet l-attenzjoni tal-familja ta' Grech fejn fl-appartament kien hemm martu ibnu ta' 10 snin u bintu ta' 16 sena. It-tifla il ħarġet tara x'kien ġara rat raġel b'wiċċu magħmad jaħrab minn fuq il-post. Il-ġuri mistennija tira l-interess ta' ħafna b'mod speċjali l-avukati li mistennija jattendu għas-seduti sabiex isegwu u jisimgħu dak li kien seħħ 9 snin ilu.